jibqa' fuq li qed jiġi mor mid-dranaġġ fil-baħar vera qiegħed tipprova bir-rispett kollu lek tqarraq bil-poplu ma tekniċ ħadha b'mod kategoriku. Dan kien il-kliem li ddikjara Robert Abela ftit jiem biss qabel l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Illum 4 xhur wara il-Gvern instab ħatim il-Qorti Ewropea li qed jarmi drenaġġ fil-baħar qabel dan ikun trattat kif suppost. Il-Qorti Ewropea konkludiet li pajjiżna ripetutament mhux jonora l-obbligi li jaqgħu taħt id-direttiva trattament ta' drenaġġ, dan l-aktar li qed iseħħ fl-impjanti li hemm fil-Mellieħa u f'Tabarkat fix-Xajra bil-Gvern instab ħati li mhux iżomm mal-istandards Ewropej. Mhux tabxejn li dan is-sajf eluf ta' familji esperjenzaw sitwazzjonijiet xejn feliċi fejn il-bajjiet li s-soltu kienu jqattaw ġranet fihom biex jirrilassaw spiċċaw magħluqa minħabba li kienu kontaminati. Int Prim Ministru responsabbli qed tarmi id-dranaġġ fil-baħar mingħajr ma jiġi ittrattat. Qed ngħidlek kemm il-darba ma ċħadtu waqgħat għax hija il-verità. Jitkellem konsistentement bil-miżinformazzjoni bħal dik illi narmu drenaġġ mill-baħar fil-baħar meta il-Water Services Corporation għandha l-aqwa impjanti ta' tisfija tal-ilma saħansitra li minnu l-ilma ta' drenaġġ aħna qegħdin noħolqu il-kunċett ta' New Water. L-istess jibqa' jgħid fuq li qed jiġi mor mid-dranaġġ fil-baħar vera qiegħed tipprova bir-rispett kollu lek tqarraq bil-poplu ma tekniċ ħadha b'mod kategoriku. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti insistiet li l-Gvern naqqas serjament milli jieħu l-miżuri neċessarji biex ma jintremiex ilma maħmux fil-baħar. Jingħad ukoll li Malta trid tadotta miżuri aktar ibsin u l-Gvern qed jonqos milli jwettaq monitoraġġ serju tal-mod kif qed jintrema dranaġġ. Intant b'reazzjoni għal dan il-Ministeru ta' Mirjam Dalli qal biss li l-Gvern qed jevalwa din id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea.